Il-pandemija tħalli żewġ vittmi oħra f'pajjiżna, wieħed minnhom kellu 64 sena. Bekk it-total ta' fatalitajiet f'dawn id-9 xhur issa tela għal 148. Il-Gvern ikkonferma li wieħed mill-vittmi kien raġel ta' 74 sena li kien ikkonfermat pożittiv għal COVID-19 fil-25 ta' Novembru u mit l-erba' fl-isptar Mater Dei. Il-vittma ieħor kien raġel ta' 64 sena li nstab pożittiv fl-20 ta' Novembru li għadda. L-aħħar żewġ fatalitajiet itellaw għal 16 in-numru ta' vittmi li kellna fl-aħħar 6 ijiem. Fi żviluppi oħra matul il-jum kien konfermat li l-pajjiżi Ewropej se jkunu qed jistennew sal-aħħar ta' dan ix-xahar rapport tal-Aġenzija Ewropea tal-Mediċini sabiex tkun li tirrakkomanda jew le l-awtorizzazzjoni tal-vaċċin ta' Pfizer-BioNTech għal kontra l-COVID. Fuq ix-xandir nazzjonali l-Ministru tas-Saħħa Chris Fearne spjega li għalkemm ir-Renju Unit approva din it-tilqima, l-Unjoni Ewropea qed tagħmel testijiet aktar rigorużi. Il-pjan hu dejjem skont dak li qal Fearne li Malta tkun qed tirċievi l-ewwel konsinja tal-vaċċin fil-bidu tas-sena l-ġdida. Id-Deputat Prim Ministru spjega li mhux se jkun hemm vaċċinazzjoni għall-poplu kollu fl-ewwel xahar, dan għaliex il-Gvern se jkun allokat numru ta' dożi kull xahar. Kif jibdu jaslu l-ewwel batches, nibdew nagħtu minnu. Eventwalment mhux se jasal kollox f'ġurnata waħda. Ġifieri inti jekk għandna 500,000 doża minn Pfizer, daw iridu qed jipproduċu għall-Ewropa kollha, għad-dinja kollha eventwalment, u ħajbdew iqasmu skont dak li għandna ppjanat magħhom. Aħna għandna pjanat fuq temp ta' 6 xhur kemm ħajbatulna kull xahar. Ovvjament ma jkunx biżżejjed għall-poplu kollu fl-ewwel xahar. Intant l-aħħar bulettin mediku jindika li f'pajjiżna kellna 96 każ ġdid ta' COVID-19 filwaqt li fiequ 128 persuna. Dan meta saru ftit inqas minn 3,000 swab test.